Huwa assolutament inaċċettabbli għal ministri tal-Gvern li jagħmlu użu minn entitajiet uffiċjali għal anijiet personali tagħhom. Id-Dipartiment tal-Informazzjoni qed iservi għal propaganda tal-Gvern, l-istess jista' jingħata għal midja tax-xandir tal-Istat li hija dejjem hijacked mill-Gvern għal finijiet politiċi tiegħu. Flimkien mal-impjiegi għal backbenchers u l-impjiegi ta' numru dejjem jikber ta' persons of trust. Ftit iktar minn xahar wara l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler għamel każ qawwi kontra l-unżanza li daħlet dawn l-aħħar snin li tagħti impjiegi u konsulenzi lil membri parlamentari ta' backbench huwa ta' deċiżjoni importanti li hi maħsuba biex ixxejjen drawwa li tmur kontra l-ispirtu u l-ittra ta' governanza tajba. Dan ħareġ mill-editorjal tal-Gazzetta Times of Malta li saħqet li huwa diġà ħażin biżżejjed li tara li linji bejn il-Gvern u l-partit isiru dejjem aktar imċajpra, nuqqas ieħor li jkompli jimmina d-demokrazija tal-pajjiż. Fil-fatt il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi kien qal li ma kienx jaf li wieħed ma setax joħloq kumpanija offshore mingħajr ma jiddikjara dan mad-Dipartiment tat-Taxxa u li ma kienx jaf li ma setax jagħmel użu mid-Dipartiment tal-Informazzjoni biex ixerret informazzjoni ta' natura personali. Konrad Mizzi kien għamel dan meta kien ħareġ sqarrija jħabbar li kienet jirtira diversi kawżi ta' libel fuq akkużi kontrih ta' ħasil ta' flus. Il-Kummissarju għamel distinzjoni bejn il-kwistjonijiet ta' interess għal pubbliku, jiġifieri dawk li jsodisfaw il-kurżità pubblika, u kwistjonijiet ta' interess pubbliku li jikkonċernaw deċiżjonijiet u azzjonijiet meħuda mill-mexxejja tal-Istat. Dr. Hisler ġustament sostna li d-dipartimenti tal-Gvern jidħlu fi frodi politika billi jużawha biex ixerret biex isegwi aġenda personali jew partiġjana li jammontaw għal abbuż ta' riżorsi pubbliċi. L-editorjali temm jgħid li l-abbuż m'għandux ikun tollerat fl-ebda ħin taħt kwalunkwe amministrazzjoni